Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Matul il-programm tal-lejla sejrin naraw x'ser tkun l-iskerda li l-Kamra Sportiva ser tkun qed toħroġ bejn id-29 ta' Marzu u l-4 ta' April li ġej. Nhar il-Ħadd il-Għid fil-31 ta' Marzu ikollna l-ewwel programm essenzjela Mix Zone għal din il-ġimgħa. Matul dan il-programm ser nisimgħu reazzjonijiet għal konfronti Brentford kontra Manchester United ma' Brady Buġejja, Lazio kontra Juventus ma' Mark Xkembri u Fiorentina kontra Milan ma' Joseph Magri. Il-programm jibda fid-9 u se joħroġ f'xandira rrekordjata. L-għada Tnejn, l-ewwel ta' April, ser ikollna żewġ appuntamenti flimkien. Fis-7 ikollna xandir oħra rrekordjata mis-sensiela Mix Zone fejn matula ser nisimgħu l-kummenti ta' 3 logħbiet li ser ikunu ntlabu mill-Premier League fit-tmiem il-ġimgħa ta' qabel. Dawn huma Chelsea kontra Burnley ma' Karim El Brashi, Liverpool FC kontra Brighton and Hove Albion ma' Julian Grishti u l-logħba li taf tgħid ħafna fuq id-destin tal-kampjonat Ingliż għal dan l-istaġun, Manchester City kontra Arsenal ma' Kurt Xkembri. Fil-11 imbagħad l-editur Antonello Abela jidħol f'xandira diretta biex jgħaddi l-kummenti tiegħu għall-logħba Inter kontra Empoli li ser tkun għadha kemm intemmet mis-Serje A Taljana. It-tlieta 2 ta' April fit-8 toħroġ ir-reazzjoni rrekordjata għall-logħba Lecce kontra Roma li tkun intlagħbet fil-ġurnata ta' qabel flimkien ma' Karl Parnis. L-4 fit-8 Mark Xkembri bagħtilna l-kummenti tiegħu għall-ewwel leg tas-semifinali tal-Koppa Italja bejn Juventus u Lazio. 8 Mark Xkembri bagħtilna u Lazio. Nhar il-ħamis 4 ta' April fit-3 ta' wara nofsinhar nibdew bil-Formula 1 hekk kif jitla l-vidjow ta' introduzzjoni għat-trakka ta' Suzuka fejn fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara ser ikollna l-Grand Prix tal-Ġappun. Dan il-vidjow il-programm ser jiffoka fuq il-kampjonat BOV Premier b'mod partikolari lejn il-ġlieda li hemm fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom talli segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.